L-Istat irid jassigura li jipprovdi lill-pubbliku b'informazzjoni imparzjali, preċiża u firxa ta' opinjoni li jirriflettu d-diversità tal-fehmiet politiċi f'pajjiżna. Dan intqal mill-imħallef Grazio Merċieqa li kienet jippresjedi l-prim awla tal-Qorti Ċivili fil-kawża li l-Partit Nazzjonalista fetaħ u rebaħ kontra l-PBS u l-Awtorità tax-Xandir. F'din il-kawża l-Gvern kien ikkundannat għal partiġaniżmu sfaċċat. Inevitabilment Net News kellu jistaqsi lill-Ministru responsabbli mix-Xandir Nazzjonali Owen Bonnici dwar se jkun qed jagħmel il-Gvern fid-dawl ta' din id-deċiżjoni wara snin ta' appelli favur servizz imparzjali mill-PBS. Minkejja dan Bonnici qal li dejjem ħadem sabiex is-servizz ikun wieħed ġust, oġġettiv u indipendenti. Servejt diversi snin bħala Ministru responsabbli mix-Xandir tal-Istat u dejjem ngħid illi x-Xandir tal-Istat ikollu standards illi ikunu b'saħħithom fejn tidħol oġġettività u indipendenza. Net News staqsa lill-Ministru Bonnici kif se jkun qed jagħmel dan anke għal fatt li s-saftit tal-ġimgħa ilu waqt intervista li saritlu mill-Professur Andrew Azzoppardi fuq stazzjon tar-radju lokali huwa ddefenda l-aġir tal-PBS. Il-PBS għandu potenzjal enormi qed jagħmel xogħol tajjeb ħafna. U naħseb li ċertu kritika hija unfair ħafna. Għaliex kif ħadd kejjel il-bilanċ. Il-bilanċ ħanoqogħdu nkejluh bin-numri mela ngħidu kemm il-darba der Gianni Borg u kemm il-darba der Peppi Borg x'noqogħdu ngħidu. Din id-darba Owen Bonnici farfara fuq l-Awtorità tax-Xandir. Servejt diversi snin bħala Ministru responsabbli mix-Xandir tal-Istat u dejjem ngħid illi x-Xandir tal-Istat ikollu standards illi ikunu b'saħħithom fejn tidħol oġġettività u indipendenza. Li importanti li nfakru huwa li fuq il-Xandir Nazzjonali hemm l-Awtorità tax-Xandir li tissorvelja biex tara li jkun hemm il-bilanċ fejn jidħol ix-Xandir Nazzjonali. U jiena kommess li d-direzzjonijiet tal-Awtorità tax-Xandir jiġu implementati mill-ewwel u nkomplu nimxu l-qudiem sabiex insaħħu il-kredibilità u l-bilanċ fih dan ix-Xandir Nazzjonali. Dan kollu minkejja il-Gvern huwa unikament responsabbli li jħares il-Xandir pubbliku biex jagħti s-servizz li huwa mistenni minnu bil-liġi.